Issa ħanieħdu kanċiħat illi fejn jidħol ħoss il-King Mastru. Joseph Galea. Le, mhux imma dak it-tip. Lenfello. Le, laqqas dan huwa bniedem illi huwa aktar tekniku. Ħanieħdok ant Manolito. Lito, għax aħna hekk insibuk lilek, tista' tispjega lil dan Istorbius x'jista' jagħmel biex ma jsemmax il-ġirien kollu dak li jkun qed jagħmel. Mela, hemm żewġ tipi ta' sound pollution. Hemm is-sound pollution li jgħidulu soundproofing, insulation. U hemm ieħor li jgħidulu acoustic treatment. Sewwa? Issa, is-soundproofing hemm materjal differenti biex inti tista' tibni kamra ġo kamra u hekk tiżola jew l-kmamar jew d-dar ta' ma' ġembek. Sewwa? U fejn għandek ħafna reflections ta' dar, nagħtu każ għandek living area. Qed tiftaħ il-volume tat-television u qed jinstema' ħafna rbombjar. Dak hemm acoustic treatments li tista' tagħmel. Mela dik mill-istudju ħriġ naġod il-kamra, għaliex qiegħdin hawn, se tispjega għalija. Mela, dil-kamra bażikament hija kamra li m'għandix l-ebda treatment, la soundproofing u laqqas acoustic, fil-fatt tismagħha il-kamra tirbombja u bħalissa u ħafna affarijiet għax qed nimmuvjaw ċertu affarijiet, allura tgħin li tnaqqas l-irbombjar imma kieku dil-kamra hija vojta, tisma' ħafna rbombjar. Allura fl-istess kamra, l-istess ista kamra, ħandaħħalkom ġo kamra oħra issa li hija iżolata għandha soundproofing plus li acoustically treated ukoll. U taraw id-differenza bih. Mela din hija l-istess ista kamra li konna in-naħa l-oħra fiha. Sewwa b'differenza li di hija soundproofed u għandha l-acoustic panels biex l-irbombjar. L-acoustic panels huma dawk il-pannelli li qed naraw wara. Dawn huma acoustic panels. Kull pannella hija għandha specs differenti, mhux kull pannella tapplika għal kull applikazzjoni, ġifieri dik hija dat tip ta' pannelli huma engineered, ġifieri ikunu specific frequency għal ċertu kmamar. Kull kamra għandha storja tagħha. Allura inti u l-ħoss tagħha. Allura inti trid ovvjament tanalizza l-kamra u mbagħad tkun tista' toħroġ x'għandha bżonn u x'm'għandi bżonn. Biex niftiehmu, mela qiegħed id-dar, tajjeb. Ħanixel it-television. Forsi għandi tfal qed jaqbżu joqomsu mal-kurutur, kollha dak kollha għandhom frekwenza lihom. Iva. Taħsbilhom. Bħala insulation trid tkollok żewġ affarijiet kif tkellimna. Ġifieri jekk għandek impact noise fuq rasek, nagħtu każ hija ġo flett u qed tisma' ħafna ġiri. Qed tifhem, dak għandek tagħmel insulation jew qabel il-madum, qed tifhem hemm tip ta' affarijiet li nistgħu nurikom iktar tard fil-programm. Jekk għandek ħafna rbombjar u riflessjonijiet fil-kamra, trid tagħmel pannelli. U l-pannelli jgħinu biex inti ma tajjatx fid-dar, ma tiftaħlux iżjed it-television, speech intelligibility tkun aħjar, anke t-television jiftijem iktar ċar, għandek daw l-affarijiet. Qabel konna nagħmlu. Il-kartun tal-bajk. Il-kartun tal-bajk. Żgieħu. Issa llum xi tħares lehom jien dil-pannella. Vera sabiħa ġifieri. Mela, hemm diversi panels. Panels hemm absorption panels, hemm diffuser panels, hemm il-bass traps u hemm il-hybrid. Dik hija hybrid panel. Dik qed tessorbi u tik daqsxejn riflessjoni peress li hija tal-injam. Però jekk noħorġu barra, nurikom f'dil kamra. Hawnhekk għandkom tip ta' absorption panel. Di xogħla tassorbi s-sound biex kemm jista' jkun. U bej kamra oħra qed tindunaw. Jekk talaq daqsxejn il-bib, tinduna li kull kamra għandha acoustic treatment differenti għax peress li qegħdin ġo studio. Kull kamra xtaqta differenti jiena. Mela, di pannella li tassorbi. Mbagħad għandek pannella li kif tkellimna, di hija diffuser. Dan kif is-sound jitrasmetti l-enerġija ma joħodilekx, anzi jifrixilek mal-kamra biex jitik ħoss iktar miftuħ, id-distribution ta' sound tkun iktar miftuħa, ma jassorbilekx l-enerġija tal-ħoss da. Dawn absorption biex timmatja l-ħoss.
Għat tifhem?